Il-prezzijiet tal-enerġija f'pajjiżi Ewropej differenti u anke fir-Renju Unit bħalissa huma mola ismewiet. Fi Spanja u l-Portugal il-prezzijiet tal-enerġija huma triplu ta' dak li kienu jiswew 6 xhur ilu. Fil-fatt kull megawatt issija f'dawn il-pajjiżi qed jiswa madwar 175 euro, filwaqt li fir-Renju Unit dan saħansitra jiswa aktar minn 183 euro. Dan minħabba nuqqas ta' ftehim li kellu jiffissa prezz stabbli fuq xiri tal-gass. Is-sit awtorevoli politiku jispjega kif dan kollu jipponta ħafna lejn l-akkwist tal-gass naturali e kif l-Ewropa tiddependi ħafna minnu sabiex tissupplixxi l-enerġija. Madankollu bħalissa fl-istess kontinent qed tiddomina l-problema ta' ħażna li mhux qed tlaħħaq mad-domanda tal-gass issa li l-Ewropa bdiet tirkupra mill-pandemija. B'hekk splodew il fuq il-prezzijiet tal-gass. Fortunatament f'pajjiżna l-prezzijiet tal-fjuwil u l-enerġija li jiddependu ħafna fuq il-prezz tal-gass baqgħu stabbli anke f'dan iż-żmien ta' kriżi fis-settur. Dan grazzi għal ftehim ta' hedging li kien għamel gvern Laburista u li permezz tiegħu pajjiżna seta' jixtri l-gass bi prezz fiss u stabbli irrilevanti minn kemm jola wara l-iffirmar tal-ftehim. B'hekk f'każ ta' kriżi bħal din, Malta għal kontrarju ta' pajjiżi oħra Ewropej hija protetta mill-prezzijiet għoljin li qed jiddominaw bħalissa fil-qasam tal-gass. Eżempju ta' kemm Malta gawdiet minn dan il-ftehim imsejjaħ bħala hedging huwa l-fatt li sa Mejju Malta kienet l-unika pajjiż fl-Ewropa li fiha il-prezzijiet tal-fjuwil molewx. Dan hekk kif il-prezz tal-petrol f'pajjiżna kien 12 ċenteżmu irħas mill-medja Ewropea filwaqt li l-prezz tad-diesel kien 9 ċenteżmi irħas. Mingħajr dan il-ftehim ta' hedging bejn l-2008 u l-2013 taħt gvern ta' Gonzi PN, il-prezz tal-fjuwil f'pajjiżna ola ferm baktar mill-Ewropa minkejja li kien f'baħar wieħed jaffaċċja il-kriżi taż-żejt.